7 entitajiet tal-Malti li jingħaqdu flimkien biex jesprimu tħassib tagħhom fuq suġġett ġdid li l-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol irid idaħħal fis-sekondarja iddikjaraw li s-sistema ta' eżami ġdid tal-Malti minflok tgħin lill-istudenti biex jtejbu l-Malti tagħhom ser toħloq konfużjoni bla bżonn. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol irid idaħħal 3 eżamijiet tal-Malti, ordinarju, vokazzjonali u għall-barranin, fl-aħħar tal-iskola sekondarja. Dan ser joħloq konfużjoni kbira fl-iskejjel u fost l-istudenti. Jekk verament irid jgħin lill-aktar studenti biex jgħaddu, irid isaħħaħ it-tagħlim tal-Malti u jinvesti f'aktar riżorsi, mhux jifframmentah u jħawwat l-imħuħ ta' kulħadd, iddikjaraw l-entitajiet. Huma talbu lill-Ministeru jgħid pubblikament x'se jkun hemm differenti fl-eżami tal-Malti vokazzjonali, x'se jneħħi mill-ħiliet li l-istudenti jitgħallmu llum, liema komponenti elementari tat-tagħlim tal-lingwa se jwarrab mill-edukazzjoni tat-tfal fis-sekondarja, għal liema vokazzjoni jew xogħol se jkun immirat għal vokazzjonijiet kollha. Fl-istqarrija jitfisser ukoll kif il-Malti li l-istudenti jitgħallmu llum fis-sekondarja li l-Ministru jsejjaħlu akademiku biss huwa l-aktar livell bażiku ta' Malti fit-tmiem l-edukazzjoni sekondarja u obbligatorja. Dan iċ-ċertifikat tal-edukazzjoni sekondarja fil-Malti dejjem tqies bħala l-istandard komuni ta' għarfien fil-lingwa Maltija, bħala preparazzjoni bażika għal diversi setturi ta' xogħol u istituzzjonijiet tal-edukazzjoni post-sekondarja. L-entitajiet tal-Malti staqsew għaliex għandu jkun hemm eżami ieħor separatu differenti li ser jitqies iżjed rilevanti għal min diġà fis-sekondarja jaqbad linja vokazzjonali. Nemmnu li dan huwa mod kif il-livell tal-Malti jitbaxxa u fl-istess ħin jingħata l-istess tip ta' ċertifikazzjoni. It-tfaqqir tal-ilsien nazzjonali se jiġi istituzzjonalizzat bl-iskuża ta' sillabi differenti li fil-fatt se jnaqru mill-kontenut fundamentali tal-Malti, iddikjaraw l-entitajiet. Komplew li jekk il-Malti vokazzjonali ser jintrabat ma' xogħlijiet partikolari minn età daqstant bikrija fl-aħħar 3 snin tas-sekondarja, l-istudenti li jażluh se jkunu żvantaġġati għal omorhom kollu, b'livell u b'kontenut inqas ta' Malti. L-entitajiet tal-Malti appellaw il-Ministru biex jindirizza b'mod aktar serju is-sitwazzjoni ta' studenti li mhumiex jagħmlu l-eżamijiet fit-tmiem l-edukazzjoni sekondarja u mhux joħloq sistema li tagħti din il-problema b'ċertifikat ugwali għal livelli differenti ta' ħila. Huma ddikjaraw li jemmnu bisħieħ li għandu jkun hemm metodi differenti ta' tagħlim biex jintlaħqu l-istudenti kollha, imma li waslu għal ċertifikazzjoni waħda bħalma hu iċ-ċertifikat tal-edukazzjoni sekondarja li fih danu diġà se jkun hemm 2 livelli rikonoxxuti. Il-firmatarji ta' din l-istqarrija huma l-Akkademja tal-Malti, id-Dipartiment tal-Malti tal-Università, id-Dipartiment tal-Malti tal-Junior College, l-Għaqda tal-Malti, l-Università, l-Għaqda tal-Qarrejja tal-Provi tal-Malti, l-Għaqda Poeti Maltin, l-Istitut tal-Lingwistika u t-Teknoloġija tal-Lingwa, l-Università ta' Malta u Dr. Sarah Grech mis-Center for English Language Proficiency.